L-edizzjoni ta' Arani Issa tal-lum se tkun waħda speċjali hekk kif waqt il-programm se jinġabru flus għall-missjoni. Il-preżentatur Joseph Chetcuti spjega li l-flus kollha li se jinġabru f'dan il-programm b'edizzjoni speċjali fuq se jmorru għat-tfal li huma l-ifqar fost il-fqar fil-pajjiżi tat-Tanżanija, il-Kenja u l-Etijopja biex ikunu jistgħu jieħdu l-edukazzjoni, ikollhom aċċess għall-ikel u l-ilma u anke jkollhom kura adekwata. Waqt il-programm se jkun hemm preżenti sorijiet Agostinjani u tal-Ulied tal-Qalb ta' Ġesu li ħajkunu qegħdin jirrispondu t-telefonati. Iktar minn 3 miljun tiflu tifla fis-sena imutu bil-ġuħ bilanċ. U għalhekk jiena nappella lit-telespettaturi kollha Maltin u Għawċin il-lejla biex jinaqdu magħna f'din il-ċirku sabiħ ta' mħabba biex kemm jista' jkun nagħtu donazzjonijiet għal daw it-tfal biex ikunu jistgħu jkollhom id-dinjità tagħhom li xraqilhom. Is-soltu Arani Issa dejjem nagħtu ħafna rigali sbieħ, issa qed nitolbu lil Maltin Għawċin biex jituna xi ħaġa żgħira mhux lili imma l-it-tfal tal-missjoni biex għada ikollhom platt sħun qudiemhom u anke tazza ilma.